<coughs> Bl-Inglis, I'm saying li joġobni ħafna, illi għajt insanity is doing the same thing over and over again and expecting a different result. U sfortunatament fil fet loss u fil-fitness, din ħafna nis jamlu għata spis, illi jibqaw jamlu l-istess ħanġa ġurnata wara l-oħra u jistennew illi għan fajn dej il-rizultati ħaj Meta fil-verita l-kasma u iċek, ġifiri jek tkun għattara li ġima ġima u ġima wara ġima, xar wara xar, dak li qed tagħmel mhux qed jagħtik riżultati wasal iż-żmien tal-bidla. Għax ħan ġa ngħid insanity is doing the same thing over and over again and expecting a different result. Jiġifieri tagħmel x tagħmel inti tajjeb jek tkun qed tagħmlu u tara illi mhux qed jagħtik riżultati wasal iż-żmien illi bidlu Inħobb inġib il kas vera popolari ħafna li dak li jkun ħanaqbat e, ma n dejjem dajem storja normalment ma raġna fil ħafna drabi fuq il-fitness u l-fetlo z-nisa l-iktar li juma interessati. Tajjeb, mela, nejdu għahna jena etimur nimxji, ok. Exactly.

ta' jiebaġ dak jistajkun kif għaw minn ħafna minn kom jafu illi meta ħna kunu għet nittonjaw, imma nittonjaw ta' mux bil-meġi bis, nittonjaw bil-namlu egzersajzis li ħadmulna ġisimna kollu. Dak jistajkun li kunu għet nżidu ftit mil masil toning, jek għet b b'mod professjonali, għet namlu regolari, u dak minn n nifsu jkun għetik l-na misċaħam, mela kunu għet nżidu minn masil u għennaqsu misċaħam, għallura l-mizin jisu ħagħat patti għallu jibqa fejnu. All right, ma mux dik il-problema. Il-problema tkun il-li per eżempju l-ulħu għajieċ għadek għed l-istess sajz fil-mera għed tarak l-istess. Pero xorta jkun emmini għajtu għanib għanib ħanibqa' għanib għamur nimxi. Tifmun iċħazin il-mixi għu għatajib u tajjeb ħafna għas-saxħa. Pero għal wasa l-izmin il-li nindunaw il-li mu għiex tajib All right, għax il-mixi jaqa taħt kategorija wahda minn klita li għahna nabżon. Il-kategoriju ma kardio. il fil-fat taħtu jaqa l-mixi pero il-mixi, ħafna nisa nka jamluħ bil-mod, iġifiri, mux tal-li inkunu kunu għetni jaw kategorija wahda, tal-li f'dik il-kategorija il-mixi li għetna għamlu peres li ju bil-mod u mux intensiv bizzejiet, naturalment mux se jamel u mux se jħalli ċertu effett, all right? il-kategorija l-ohra li għal-weight training, kif għetin semu exercises li għad ġisimna kollu, nużaw il-masil skolla, Kemm nisa u kem irġil għanna bżon għamlu weight training u n-nisa nistan serħilu maħħom mux se jidru jidru pa l-irġil. Diment li ma jibqaw naturali, ta' ma jkun xem fil-kwistjoni anka użu ta' forsi ċertu sustanzi, ta' jeb il-mar tista' serraħ moħħa illi ħadibqa tider, ta' mara ma tista' xtiġi bħal raġel, A' sempliċi raġuni li bej wieħed u jħor mara għanda biss 10% ta' testosteron li għandu raġel. U testosteron huwa dak il-hormon illi jgħin biex jikbru masil zgbar. Mara għanda biss. 10% 10% ta' testosteron li għandu raġel, bħi tista' timmaġina kem mara ija limitata anka fil-progress illi ta' għamil fej jitħol toning or rajt ma' tista' xtiġi kbira enormi. Ok, u l-kunċet liħol kbiru naturalment li kell, dak li aħna ħaniklu. Iġifiri, aħna ma' nistawx nipretendu li bxi wahda minn daw biz xanamlu xie progress kbir, aħseb wara jek ġurnata għara l-ohra nibqaw biss nimxu illi kifet tilkom laqqa kardio essaċ, għax huwa pjuttost kardio kif jajdu low intensity. Tajjeb, mela, il-parirti għajallu muwadan. jekk et-tamlu xintom damlu, mu ix iħet jahdem, fej jitħol per eżempju, jew kif et tidru, jew kif et iġukom il-ħuħieċ, jew tal għasax forzi fil-bidunet kif et xossukom, or rajt, -right, jekk mintom xdġa et xossukom ħafna ħjar, wasa li żmien illi taraw xħat għamlu biex tiblu dik il-sistema. Nishtiqkom il-limin għada, min għandu bżon il-li ma jajċu s-sanar għada, il-lum jgħieċu tal għanaqta la raza. Għannar għar s biex jaffari t-għaw jembidlum. Jgħak nishtanen nħu bħieċir, jgħak kif nista' għu Good night.